risqa l-elezzjoni ġenerali tal-1987. Wara 5 snin ta' nkwit politiku. Elezzjoni li tiddeċiedi r-rotta li se taqbad Malta fuq quddiem fl-aġenda politika, il-libertà, id-demokrazija, id-dritt tal-espressjoni. Il-poplu jipprotesta fit-toroq. Quddiemu sa mis-sebajnijiet jaffronta l-vjolenza organizzata tal-gvern u kriminali tal-politika. Novembru 1986. Il-Partit Nazzjonalista japplika biex jagħmel mass meeting fiż-Żejtun. Lokal bħall-oħrajn. Il-Gvern Laburista ma joħroġx il-permessi meħtieġa. Partit Nazzjonalista jiftaħ kawża u jirbaħ id-dritt kostituzzjonali tiegħu li jsemma leħnu f'pajjiżu stess. Iżda minkejja dan id-dritt, il-libertà tal-espressjoni tkun imxekla. Il-Gvern Laburista jżomm il-pożizzjoni tiegħu. Jogġezzjona li l-Partit Nazzjonalista jorganizza mass meeting fiż-Żejtun. Il-poplu u l-Partit Nazzjonalista jibqgħu determinati. It-30 ta' Novembru 1986. Mixja ta' Maltin lejn iż-Żejtun. Mixja biex poplu jsemma l-vuċi tiegħu bidritt. Wara nofsinhar fit-triq tal-barrani, it-triq tal-konfront, il-poplu jibqa' mexi iżda quddiemu jsib kriminali tal-politika jattakkawh u jwettqu vjolenza politika kontrih. Determinazzjoni tiżdied kontra l-oppressjoni u l-vjolenza. Mal-kriminali tal-politika tingħaqad l-iskwadra speċjali tal-SMU ikun sparat il-gas ta' dmugħ. Kwadra speċjali u l-kriminali tal-politika javanzaw, jattakkaw l-folla. Uħud feruti, mil-quta u attakkati. Il-libertà tal-espressjoni mxekla, il-folla tirtira. Kien hemm min ħaseb li l-vjolenza kienet rebħet fuq is-saltna ta' dritt.
iżda mhux hekk, għaliex il-meeting taż-żejtun kien pass importanti fil-ġlieda l-libertà u d-demokrazija. Kien parti mit-tappa finali lejn il-bidla.